Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Zizi u sħaba. Ejja nsejħulhom. Aw Zizi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U Kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. F'dan iż-żmien u sabiħ li naraw li kulħadd ikun ferħan għax ngħiduha kif inhi. Ir-rigali jagħmluna ferħanin għal ftit, imma li minħabba u l-paċi jżommuna ferħanin għal dejjem. Tridux nilabu logħba? Għandna żewġ stampi tal-presepju ta' Zizi. Araw tindunawx x'hemm differenti bejn l-istampa tax-xelluk u dik tal-lemin. Ħanara, min induna? Ekku, fl-istampa tax-xelluk jidhru l-baqra u l-ħmara fl-ar, filwaqt li fl-istampa tal-lemin il-baqra u l-ħmara m'għadhomx hemm. Tajt fejn marru? Tajt taħt is-siġra tal-miliet? Jew forsi qegħdin ħdej il-borrinu fuq l-ixkaffa? Anqas, mela fejn marru? Hemm x'qed tagħmel tetu. Mhux ta' bxejn ma stajniex insibuhom il-baqra u l-ħmara għax qed tilhom bihom inti. Il-baqra u l-ħmara tal-presepju mhumiex ġugarelli tafx. Dawk qegħdin hemm biex flimkien mal-bqija tal-pasturi issebħulna l-presepju. Isa tetu, erġa' poġġihom f'posthom li ma jmurx jaqgħu jinkisru. Ekk aħjar, post il-baqra u l-ħmara huwa fl-ar biex isaħnu lil Ġesu bambin. Issa l-presepju komplut, mimli u sabiħ. M'hemmx għalfejn ikollok il-flus u r-rigali biex tagħmel lil xi ħadd ferħan fi żmien il-miliet. Kultant anke ċempel lil xi ħadd li jkun waħdu huwa biżżejjed. Forsi tgħidilhom xi ċajta wkoll. Min ikun waħdu jieħu gost li xi ħadd ħaseb fih. Il-ħin tagħna hu prezzjuż u l-ħin ukoll jista' jingħata bħala rigal tafux. Meta inti tgħin lil ħaddieħor tkun qed tagħti il-ħin tiegħek. Int kif biħsibek tferraħ lil xi ħadd dan il-miliet? Rigali! Ir-raj! Baqra! Mara! Presepju! Santa Claus! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba mal-lum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqgħuk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.